F'artiklu fuq it-Times, Mart il-Prim Ministru Dr. Lydia Bela kitbet li lan tal-budget li ressaq il-Gvern għas-sena d-dieħla u li ħadd ma jaqa' lura u li jinbena futur aħjar għal uliedna. Fit-Times, Lydia Bela tat l-esperjenza tagħha ta' u kif dawk li jrabbu lil uliedhom jagħtu trobbija soda biex uliedna jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom. Imbagħad semmit numru ta' miżuri soċjali u anke oħrajn ambjentali biex jgħinu fl-iżvilupp sostenibbli ta' Malta. Semmit ukoll miżuri li jgħinu l-itfal u min irabbihom bħal estensjoni tal-ħinijiet ta' Child Care Centers u miżuri oħra notevoli li tagħti 10,000 euro lil kull kap ta' skola biex jaraqu kif jonfoq dawn il-flus ma' tfal vulnerabbli u li huma neqsin minn affarijiet bażiċi. Saħqet li d-differenzi bejn it-tfal fl-iskola jibqgħu jippersistu meta dawn jikbru u għalhekk din il-miżura tindirizza l-inugwaljanza fi stadju bikri. Dr. Bela semmit ukoll miżura li se tinċentiva xerrejja tal-ewwel proprjetà biex jixtru proprjetà f'żona ta' konservazzjoni urbana. Spjegat li dawn ix-xerrejja ħafna minnhom koppji żgħażagħ se jfrankaw it-taxxa tal-boll jingħataw sa 30,000 euro u rvużjoni tal-vat fuq xogħlijiet li jagħmlu fil-proprjetà sa 54,000 euro. Semmit ukoll lotja għax-xiri ta' vetturi elettriċi u plug-in hybrid li issa telet sa 12,000 euro. Lydia Bela qalet li l-budget ukoll jindirizza inġustizzji tal-passat, partikolarment dawk li ħabtu wiċċhom magħhom in-nisa. Hawn semmit eluf ta' nisa li baqgħu jaħdmu d-daru m'għandhomx biżżejjed bollu l-imħallsa u kienu se jibqgħu mingħajr pensjoni iżda b'miżura tal-Gvern dawn se jingħataw bonus. Semmit ukoll l-istudenti li żdudulhom is-sigħat ta' kemm jistgħu jaħdmu u jibqgħu jirċievu l-istipendju. Fuq it-Times Mart il-Prim Ministru qalqet l-artiklu billi qalet li wara dak li għaddejna minnu b'referenza għall pandemija nistgħu nasperaw għal li ġej. Sostnit il-pajjiż kompla immatura u għalhekk nistgħu nimirħu għall benefiċċju mhux biss tan-nies tal-lum iżda anki ta' għada.